F'dak li ser ngħid dwar il-familja nibda billi l-ewwel nindirizza liż-żgħażagħ. Meta naħseb f'mudell li ż-żgħażagħ jistgħu jfasslu ħajjithom fuqu, dejjem tiġini f'moħħi Omna Marija. Il-kuraġġ tagħha, kemm kienet taf tisma' u d-dedikazzjoni tagħha għas-servizz. Kienet kuraġġuża u determinata biex tgħid iva lil mulej. Żgħażagħ, intom li tridu tibnu xi ħaġa ġdida, dinja aħjar, imxu fuq l-eżempju tagħha, irriskjaw. Tinsewx li biex tkunu bħal Marija jenħtieġ tagħmlu dixxerniment ħalli tiskopru dak li Ġesu jrid minnkom u mhux dak li taħsbu li tistgħu tagħmlu. U f'dan id-dixxerniment jgħin ħafna li tisimgħu il-kliem tan-nanniet. F'dawk il-kliem tan-nanniet issibu għerf li jeħodkom lil hinn mill-kwistjoni tal-mument. Jurukom l-istampa aktar sħiħa tal-ħsibijiet li jtaqlukom. Nitolbu għaż-żgħażagħ imsejħin għall-ħajja fil-milja tagħha biex f'Marija isibu t-triq ta' smigħ, tad-dixxerniment għaqli, tal-kuraġġ li jiġi mill-fidi u tad-dedikazzjoni għall-qadi.